L-eks direttur maniġerjali tat-Times Adrian Hillman kien arrestat fir-Renju Unit u mhux mistenni oġġezzjona għall-estradizzjoni tiegħu lejn Malta kif qed jaffaċċja diversi akkużi fosthom ħasil ta' flus u korruzzjoni mal-ex Chief of Staff Kastilja Keith Schembri. Hillman mistenni jitresaq il-qort wara li ġiet konkluża l-inkjesta maġisterjali illi talab l-ex kap tal-Partit Nazzjonalista Simon Busuttil dwar tixħim fil-bejħ ta' magni fl-Stamperja Progress mingħand il-kumpanija Kasko ta' Keith Schembri. Bl-istess Schembri allegatament xaħħam lil Hillman madwar 650,000 euro f'aktar minn 30 tranzazzjoni suspettuża bejn l-2011 u l-2015 kif ikoll iddepożita aktar minn 225,000 euro cash f'kont tiegħu mal-HSBC bejn Jannar tal-2011 u Frar tal-2016. Sorsi li tkellmu mat-Times of Malta qalu li Hillman ittieħed fil-kustodja tal-Pulizija aktar kmieni din il-ġimgħa wara mandat ta' arrest maħruġ mill-Aġenzija Nazzjonali tal-Kriminalità tar-Renju Unit. Huwa tressaq ukoll quddiem qorti fir-Renju Unit fejn maġistrat se jiddeċiedi dwar it-talba ta' Malta sabiex jiġi estradit. L-avukat tiegħu Stefano Filletti qal li Hillman ilu jikkopera mal-awtoritajiet minn Marzu li għadda. Filletti qal li Hillman dejjem kellu l-intenzjoni li jiġi Malta u jikkopera mal-awtoritajiet u għalhekk mhux se oġġezzjoni li ssir l-estradizzjoni tiegħu lejn pajjiżna. Iktar kmieni dan ix-xahar ir-Renju Unit irċieva d-dokumenti kollha neċessarji mill-awtoritajiet Maltin sabiex tkun tista' ssir din l-estradizzjoni.